Minn żmien għal żmien il-konsumaturi jiltaqgħu ma' problemi bi prodotti jew servizzi mixtrija. Fil-waqt li l-biċċa kbira ta' dawn il-problemi jiġu solvuti b'mod amikevoli direttament mal-bejjieħ, xi tilwim huwa aktar komplikat biex jiġi solvut. F'sitwazzjonijiet bħal dawn, il-konsumaturi jkollhom ifittxu assistenza minn partijiet terzi biex jippruvaw jiksbu rimedju xieraq. Mezz possibbli biex tinkiseb din l-assistenza huwa il-mekkaniżmu ta' rimedju tal-ADR illi jlaqqa flimkien il-partijiet konfliġġenti mingħajr il-ħtieġa illi l-każ jitressaq quddiem il-qorti. Iżda kif jitħaddem dan il-mekkaniżmu? Min jitħaddem? U xi trid tagħmel persuna biex tibbenefika minn dan il-proċess? Nilqawkom magħna għall-programm tal-lumija fejn kif segwitu fl-introduzzjoni illum se kunu qegħdin nitkellmu dwar l-ADR, l-Alternative Dispute Resolution. Magħna fl-istudio għal dan il-programm illum magħna l-Istur Joe Farrugia, Direttur Ġenerali tal-Malt Employers Association, insellem l-Istur Farrugia. Flimkien miegħu għandna lill-Dr. Phyllis Bezzina, Direttur Allilmenti u Konċiljazzjoni fiħdan l-Awtorità l-Uffiċċju tal-Konsumatur. Grazzi ħafna tinsabu magħna għal dan il-programm ukoll. L-ewwel nett, meta qegħdin najdu ADR, Alternative Dispute Resolution, x'qegħdin infissru eżattament? Mela, ADR kif implika l-isem stess, Alternative Dispute Resolution, huwa mezz ta' rimedju alternattiv meta ikun hemm xi tilwim. Issa, fil-każ tal-MCCAA, aħna qed napplikaw dan il-proċess għal tilwim li jista' jinqalab bejn konsumaturi u kummerċanti. L-ADR huwa proċess għal kollox volontarju u wasta għal partijiet li jiddeċiedu li jpoġġu l-ilmen tagħhom għal dan il-proċess. Issa l-MCCAA minn barra għandha dan ir-rwol ta' ADR u toffri dan is-servizz meta ma jkunx hemm entitajiet speċifiċi oħra tal-ADR għal setturi differenti. Mela meta jiġifieri jekk għandek entitajiet tal-ADR li huma speċjalizzati li jiddiljaw bil-menti f'settur partikolari huma dawk l-entitajiet li se jkunu kompetenti li jieħdu il-ment bejn konsumatur u kummerċant f'dak is-settur. Meta m'hemmx entitajiet speċifiċi tal-ADR, l-MCCAA tista' jekk il-partijiet ikunu jridu toffri dan il-proċess dan is-servizz tal-ADR. Iġviri qed ngħidu hija parti mill-MCCAA, mill-Awtorità tal-Konsumaturi u anke hija xi ħaġa awtonoma. Issa, huwa servizz nistgħu nsejħulek huwa servizz li l-MCCAA toffri sabiex huwa rimedju alternattiv ieħor għall-konsumaturi meta għandhom tilwim. Jiġifieri it's an extra means of redress għall-consumers li għandhom tilwima bejn kummerċant. Mhuwiex jiġifieri xi ħaġa barra mill-MCCAA, huwa servizz ieħor li l-MCCAA qiegħda toffri. Sur Farrugia, din l-għodda li għandhom il-konsumaturi m'għandu wkoll negozjant min iħaddem. Hi għodda li wieħed jista' jirrikorri għaliha, però qabel xejn, kemm importanti li jiġu evitati konfronti bejn sit ta' negozju, employer u konsumatur? L-ewwel nies, meta għandek konsumatur mhux sodisfatt, dan ħajaffettwalek ir-reputazzjoni tal-kumpanija u tal-prodott. Allura illum ħafna kumpaniji rrealizzaw illi ħafna mill-marketing tagħhom jagħmluh il-konsumaturi tagħhom stess. Għax il-konsumatur ħajferrex il-kelma it-tajba ngħidulha hekk. U kultant anke jagħti informazzjoni, il-feedback mant il-konsumatur. Allura dak il-feedback huwa importanti ħafna għall-organizzazzjonijiet. Issa inti għandek speċi ta' supply chain sħiħa. Il-konsumatur jixtri mant tal-ħanut, sakemm ma jkunx tara online,
taħħannu ġibir merkanzija mant l-agent, mant il-kumpanija li f'kas ta' prodott qed jiġi manifatturat, allora għandek din l-informazzjoni mixja. Allora ma jistax wieħed jassumi li kull organizzazzjoni qiegħda topera indipendentement. Allora il-manifattur importanti li jiġbor l-informazzjoni mant l-agent. L-agent jiġbor l-informazzjoni mant il-retail. U l-retail ukoll ikollu dan il-feedback mant il-konsumatur. Issa meta jkollok dispute, nafu li ikollok każijiet fejn dispute jista' jiġi mdawwar f'opportunità retail. Għax ħafna konsumaturi jgħidulek isma' jiena maħriġ soddisfatt mill-ewwel, imma meta vviċinajthom lill-ment irranġaw mal-ewwel. Edewni. U qed ma jkollux bżonn jirrikorri għal għodda bħal. U dik dik tista' tkun sinjal tajjeb. U hemmhekk timxi kelma tajba ma' konsumaturi oħra. Imma ninsewx illum bis-social media. Il-kuntatt, il-networking bej il-konsumaturi u iktar b'saħħtu mill-li qatt kien. Allora s-suq sa ċertu punt sar iktar demokratiku. Għaliex kulħadd jitkellem fuq l-esperjenzi tiegħu jew tagħha. Allora il-fatt illi hemm dan il-mekkaniżmu illi fejn ikollok xi tip ta' dispute illi ma waslux bejniethom jistgħu jersqu volontarjament. Allora huwa mezz tajjeb għaliex jevita jista' jevita ħa ngħidu hekk ħafna komplikazzjonijiet. Ma jfissirx li l-konsumatur dejjem għandu raġun. Bħalma n-negozjant mhux dejjem għandu raġun. Laqgħa sara wieħed jidħol fil-merti tal-element eżattament ġin huma. Qegħdin insemmu dan l-ADR, l-Alternative Dispute Resolution, però nafu li jekk konsumatur ikollu xi esperjenza ħażina ma' sit ta' negozju, mhux l-uniku soluzzjoni l-ADR, hemm servizzi oħrajn li qed jisiru korrjalhom mhux hekk. Mela, kif qed ngħidu l-ADR mhux l-uniku soluzzjoni. Infatti il-prinċipju tal-ADR huwa l-fatt li huwa proċess totalment volontarji, jiġifieri il-konsumatur ħajjipproponi li ssir ADR, imma il-kummerċant irid jaċċetta li ħajjersqu biex insejħula hekk għall-medjazzjoni. Issa mhux dejjem il-kummerċant jiddeċiedi li jersaq għall-medjazzjoni. Issa ma jaċċettax. Iva, dak huwa l-prinċipju tal-ADR li l-proċess huwa volontarju. Kif qal is-Sur Farrugia, meta inti għandek kummerċant li huwa li qed jindika li huwa willing li jagħmel dan il-proċess, qed jindika li huwa negozjant li huwa interessat li jsolvi t-tilwima b'mod amikevoli. Allura tevita iktar konfront. Iżda kif jiġri f'ħafna każi ma jfissirx li jkun hemm konfront, imma aħna bħall-MCCAA konsumatur jista' meta hemm xi tilwima ma' kummerċant jista' wara li jkun kellem li l-kummerċant jista' jiġri l-uffiċċju tagħna jew iċempel jew permezz tal-mezzi elettroniċi jirreġistra il-ment magħna aħna nsejħulu għall-conciliation. Hemmhekk li ser nagħmlu wieħed mill-uffiċjali tagħna tal-ilmenti li mhuwiex ADR officer f'dan il-każ imma huma uffiċjali li jiddiljaw bl-ilmenti se jkun tagħtija l-kummerċant se jfakru fl-obbligi legali tiegħu viżavi l-konsumaturi jew inkella jara hemm xi forma ta' soluzzjoni li tista' tintlaħaq bejn il-partijiet u biex nippruvaw nsibu soluzzjoni tajba għal kulħadd. Meta dan il-proċess ma jwassalx għal ftehim tajjeb għal kulħadd, il-każ jista' jiġi referut lejn it-Tribunal tal-Konsumatur. Hemmhekk il-każ jitlaq minn quddiem l-MCCAA u l-konsumatur ikollu l-option li jieħu l-każ tiegħu quddiem it-Tribunal tal-Konsumatur. Issa differenza hija li t-Tribunal huwa rimedju legali, ġifieri hawnhekk issa inti qishek tħalt il-qorti. U ovvjament huwa forum iktar informali mill-qorti, imma r-riżultat tal-proċedura hija li għandek sentenza li tista' tiġi infurzata, jiġifieri għandek arbitru, kulħadd ħaj jissottometti il-pożizzjoni tiegħu
u jħet jirribatti bil-pozizjoni tal-volontarju. No, no, emmek, issa meta konsumatur sejjaħ lill-kummerċant biex jidher quddiem it-tribunal, il-kummerċant irid jirrispondi permezz ta' rikors ieħor jew jagħmel kontra talba skont il-każ xi jkun. Hemmhekk issa dħalna forum legali. Huwa informali imma l-proċess huwa differenti minn dak tal-ADR fejn għandek fejn il-partijiet qed jiltaqgħu madwar mejda ħajiddiskutu u ħajppruvaw jaslu għall-ftehim mingħajr ma jkun hemm deċiżjoni ta' arbitru. Ir-rwol tal-medjatur f'dan il-każ ħan sejħlu hekk tal-ADR officer huwa li jwassal il-partijiet. Konfronti bħal dawn Sur Farrugia sa ċertu punt jistgħu jitqisu bħala ħela ta' ħin jew telf għal negozju, ġifieri iktar u iktar kemm min iħaddem jew sit ta' negozju jrid joqgħod attent li ma jkunx hemm minn daw il-konfronti. Iva, huwa telf ta' żmien. Anke għall-konsumatur li joqgħod jaħel il-ħin qabel jieħu l-lif da biex imur għall-laqat. U kif ukoll għan-negozju, rid joqgħod attent kif għandna qabel mhux biss mit-telf ta' ħin, imma l-ispejjeż huma l-ħin u anke possibilment ir-reperkussjonijiet li jista' jkun hemm fuq klijenti oħrajn. Ippermettu li ftit li xal dan il-programm tkellimna ma' Dr. Charlotte Camilleri, l-avukat tal-Malta Employers Association, u tkellimna wkoll ma' Dr. Ilona De Bono, uffiċjal tal-ADR. Ħa naraw x'kellhom xejdulna mbagħad inkomplu bid-diskussjoni tagħna hawnhekk fl-istudio. Illum qed jiġi diskuss l-ADR bejn it-trader u l-konsumatur. Madankollu jeżistu forum oħra ta' ADR f'qosma differenti. Fosthom il-qasam ta' relazzjonijiet industrijali. Issa lat dwar l-impjeg u relazzjonijiet industrijali hija tifassal l-mekkaniżmu fejn jekk ikun hemm tilwim jew bejn impiegati u min ħaddem jew inkella bejn grupp ta' impiegati u grupp ta' impiegati ieħor li jkunu rappreżentati mill-unions, allura hemmhekk hemm il-possibilità illi jintlaħaq ftehim barra it-tribunal. Dan il-mekkaniżmu huwa ta' conciliation panel. Hemm imwaqqaf conciliation panel fejn meta jkun hemm tilwim xi ħadd minn fuq il-conciliation panel jagħmilha ta' konsiljatur, però hemm il-possibilità wkoll il-partijiet u difatti hekk jiġri imorru għand id-direttur ġenerali, għand id-direttur tax-xogħol fejn tanalizza x'inhu l-ilment u finalment tagħmel rikkomandazzjonijiet. Jekk ma jintlaħaq ebda ftehim bejn il-partijiet, imbagħad hemm il-possibilità illi jew jiġi mwaqqaf orti ta' investigazzjoni jew inkella il-partijiet immorru it-tribunal industrijali biex tkun it-tribunal illi tiddeċiedi l-eżitu tat-tilwim. Dr. Ilona De Bono, ADR Officer, Alternative Dispute Resolution Officer, x'inhu r-rwol tiegħek f'dan il-proċess u x'ikun ir-riżultat taż-żewġ partijiet meta dan jintemm? Mela, ir-rwol tiegħi bħala ADR Officer huwa li nipprova nwassal il-partijiet li huwa it-trader u l-konsumatur biex jilħqu kompromess u biex nagħti wkoll suġġerimenti sabiex il-dispute li jkun hemm bejniethom ma tkasarx fi-stadju litigos. Ir-rwol huwa naqra iktar minn ta' medjatur, huwa il-proċess huwa volontarju, il-partijiet jistgħu jattendu jew weħedhom jew inkella jistgħu jiġu assistiti wkoll b'avukat ta' fiduċja tagħhom, però din hija għażla volontarja tagħhom. Irressqu il-konsumatur iressa l-ilment u il-trader jiddeċiedi u jekk jiriċ jipparteċipa għal dan il-proċess jew le. Il-proċess huwa mingħajr preġudizzju, jiġifieri
huwa dej il-proċess huwa konfidenzjali u jistgħu il-partijiet jiddiskutu bejnietom. Jistgħu wkoll irisqu xi dokumenti nixtieq ngħid li mhuwiex proċess ta' qorti, jiġifieri mhux parti titella l-provi u l-oħra qiegħda tirribatti, huwa proċess fejn ikun hemm argument. L-għol tijaj huwa biex niprova nresta il-partijiet biex kemm jista' jkun ma jersqux għal proċess li tigus. Però dejjem mingħajr preġudizzju tagħhom li jistgħu f'kull rwol u f'kull ħin iwaqfu l-proċess jekk jidhirlhom għal xi raġuni jew oħra li mhux se jkun mhux se jwassal li jimkien. Biex ir-rwol tiegħi huwa la darba jkun hemm id-diskussjoni nagħmel rapport u għabbażi ta' dak li għajdu il-partijiet nagħti suġġerimenti tiegħi. Il-partijiet mhumiex marbuti u jistgħu jiddeċiedu li ma jadottawx ir-rapport u jista' jkun hemm xi emendi għar-rapport skont id-diskussjonijiet li jagħmlu li jistgħu jagħmlu wara. Il-proċess jingħalaq jekk ikun hemm ftehim u jsir dak li jgħidu la skrittura privata bejnietok. Din hija t-tielet darba li Manuel waqfitlu l-karozza li xtara ftit tal-ġimgħa ilu. Hekk kif installaw l-ġina ġdida, Marija ndunat li d-disin ta' ġina ma kienx eżatt kif temu fuq il-kuntratt tax-xiri. Il-konsumatur għandek problema bi prodott jew b'servizz li jiswa ammont sostanzjali ta' flus? Tkellimt mal-bejjieħ u ma tistgħux taslu għal ftehim jew kompromess? Is-soluzzjoni alternattiva għat-tilwin l-ADR tista' tgħinek. Dan huwa proċess fejn professjonist indipendenti jisma' lill-partijiet u jipproponi soluzzjoni bi skop li jintlaħaq ftehim mingħajr il-bżonn li l-każ jittieħed quddiem tribunali jew qorti. F'Malta hawn numru ta' entitajiet li jagħmlu ADR għal setturi differenti u l-MCCAA toffri wkoll dan ir-remedju alternattiv. Biex tuża dan is-servizz, applika online fuq mccaa.org.mt fejn tista' ssib aktar informazzjoni. Nilqawkom lura magħna għat-tieni parti tal-programm tagħna l-lummeja fejn qegħdin nitkellmu dwar l-ADR Alternative Dispute Resolution. Segwina hemmhekk l-intervisti ma' Dr. Camilleri kif ukoll ma' Dr. De Bono, segwina wkoll filmat qasir dwar x'inhi l-ADR. Fil-fatt semmejna l-proċess, eċetera, jidher li hemm capping ta' kemm wieħed jista' jingħata kumpens lura u hemm numru ta' kundizzjonijiet biex ngħidu hekk. X'tajmela dwar dan? Mela. Għal-proċess tal-ADR m'hemmx mhuwiex marbut ma' xi limitu jew valur ta' talba, għal-kontrarju tal-proċess li tkellimt fuq qabel ta' tribunal, fejn it-tribunal jista' jilqa' elementi sa massimu ta' 5,000 euro, jiġifieri meta t-talba tal-konsumatur ma tkunx taqbeż il-5,000 euro. Mentri għal-proċess tal-ADR il-proċess mhuwiex marbut ma' xi limitu jew tat-talba. Issa l-unika rekwiżit huwa li jistgħu jiġu trattati elementi bejn konsumaturi u kummerċanti, ġifieri għax aħna hawnhekk qed nitkellmu fir-rimit tal-liġi tal-konsumaturi, ġifieri ma jistgħux eżempju jiġu trattati elementi bejn żewġ negozjanti, irid ikun hemm l-element ta' consumer and trader relationship. U mhux bil-fors li l-konsumatur ikunu bażati, eżempju, il-konsumatur u trader ikunu bażati t-tnejn Malta, jiġifieri il-proċess huwa jista' jitratta anke kontra elementi negozjanti li huma based anke barra minn Malta. Fl-Ewropa, dejjem fl-Ewropa. Sufar uġa bħala assoċjazzjoni ta' min ħaddem, kif tħarsu lejn għodda bħal din? Hija għodda naħseb neċessarja ħafna jien għaliex l-onis tnaqqas il-pis fuq il-qrati, immaġina kif ikun hemm x'daw l-istadji. U kulħadd imur il-qorti. L-ewwel nies anke l-partijiet li għandhom raġun jistgħu jgħidu li jista' jkun il-klijent jista' jkun il-negozjant jeli kemma jingħaqdu l-qorti. Għallef iktar kumpless, iktar edum, meta hemm rimedji li huma aktar forsi jieħdu inqas ħin.
U kultant ukoll bil-kelma tajba ma jkunx hemm dik il-formalità ta' qorti wieħed iktar kapaċi jara r-raġuni. Dawn huma kollha affarijiet li prima facie mhux dejjem wieħed ikun jista' jgħid min għandu raġun u min għandu tort. U naħseb hawn minħata tan-negozji importanti wkoll illi anke fil-proċess tal-beħ tingħata l-informazzjoni kollha. Tingħata min qed ibih minhom volut is-sales people. Tajjeb li iktar ma jagħtu informazzjoni, iktar hemm iċ-ċans illi jinqala dispute wara. Jekk nixtri naf stereo u ngħid imma sound quality mhix dak il-distennejt. Imma inti kontakt tifhem fis-sound quality, kontakt eżaġġ qed tixtri rajthom l-specifications sa hemm id-duties tal-konsumatur. Imma kultant anke minħa tas-sales li jispjegawlhom jgħidu aħna għandna dal-mudell. U bħat għanna mudell li jahjar ukoll, li tista' it-tejjeb, tista' tqabbel. Allura il-konsumatur hemmhekk ikun iktar informat u anki il-negozjant ikun iktar jista' jipproteġi ruħu. Għax jgħid isma' dal-element huwa frivolu, ħan nispjega għaliex. U jagħti r-raġuni għaliex. Jekk mill-banda l-oħra ikollok kwistjonijiet ta' prodotti difettużi. U ovvja li ju difettus, għadra lejsi mux qed ilaħħaq ma' sħana, ma dan mux qed jaħdem. Allura hemmhekk naħseb jiena meta jkollok laqgħa informali hekk u anke negozjant ikrea l-konsumatur għandu raġun ħajfittex ir-rimedju. Allura jista' jgħidu isma' ħan naraħsu ħan sew jew ħan nibdlu. U mbagħad jaraw isir qbil bejniethom. Kif jinbeda proċess tal-ADR u min jiftaħ il-proċess anke kwa l-konsumatur għandu bżonn għajnuna legali għaliex semmejna tribunal aktar qabel? Mela, il-proċess jinbeda għandna website portal dedikata apposta fejn wieħed jirreġistra hemmhekk jagħmel account once li jirreġistra ikun jista' jissottomett l-ilment tiegħu. Ħajdaħħal id-dettalji tiegħu, id-dettalji tal-kummerċant u d-dettalji tal-ilment. Meta jdaħħal id-dettalji fuq il-portal, il-kummerċant jiġi notifikat permezz ta' email li il-konsumatur li għandu li fetaħ dispute kontrih u li jixtieq li dak id-dispute jitressa għal proċess tal-ADR qudiem l-MCCAA għal din il-proċedura. Il-kummerċant jiġi notifikat permezz ta' email u il-kummerċant hemmhekk irid jindika jekk hux se jaċċetta jew le li jieħu sehem fil-proċedura. Ġifieri wara li jirċievi l-email ikollu l-link u ħajjidħol u ħajjindika jekk huwiex lest li jersaq għall-ADR. Jekk il-kummerċant jagħżel jgħid iva jiena ħa nipparteċipa ADR officer jiġi appuntat għall-każ minn jikkuntattihom l-ADR officer. Jikkuntattihom il-partijiet u jibda l-proċess tal-medjazzjoni. Jiġifieri il-proċess isir għal kumditat tal-partijiet, jistgħu jiltaqgħu fiżikament, jistgħu jiltaqgħu online, skont kif ikunu jixtiequ l-partijiet. Ammonti tal-aqat isiru skont kemm ikun neċessarju u mhux bil-fors le. Ikun hemm il-konsumatur jgħajja tal-għajnuna legali. Imma jista' jagħżel ikun rappreżentat, jista' anke jagħżel illi qabbad lil xi ħadd u joħodlu ħsieb dak l-ilment hu u r-rappreżentant jidher f'isem il-konsumatur. U dan jista' jiġri f'kull stadju tal-proċedura, jiġifieri inti tista' tibda mingħajr ma jkollok il-ħadd jirrappreżentat u matul il-proċedura. Tista' tiddeċiedi tgħid lejn jiena nixtieq li nġib avukat miegħi għal dawn il-laqgħat.
naqsu Farrugia fl-ħarnet, dunnu jiswa proċess ta' medjazzjoni u koll dan għax għandek IDR officer. Kemmu importanti anka bej konsumatur u minn ħaddem jew negozjant li timbena din il-medjazzjoni, kemm tista' twassal riżultati pożittivi anka bħala assoċjazzjoni ta' min ħaddem kemm tirrakkomandaw li forsi wieħed jmur għal proċessi bħal dawn? Jien naħseb, Lorenz, kull negozju jara kull każ il-każ x'ikun. Imma bla dubju fejn għandek rimedji bħal dawn, wieħed għandu jirrikorri għalihom qabel ma jkun hemm iċ-ċans li jispiċċaw f'ordi. Għaliex ftejjin bonarju u anki li intom semmejtu li l-outcome ikun speċi skrittura. Privata. Struttura privata bejn il-partiti. Allura hemmhekk inti speċi tajtilha mill-bidu flok ħallejta tikber il-ħaġa. U kif semmejna qabel il-link li hemm ma' konsumaturi oħrajn meta n-nies jitkellmu fuq ir-reputazzjoni tal-kumpanija, dik ir-reputazzjoni hija importanti. Illum il-prodotti qegħdin isiru iktar komplessi. Allura hemm iktar x'wieħed janalizza fihom. Illum anki ma' kull prodott għandek element ta' servizz li hawn ukoll, jiġifieri il-complaints ikunu fuq is-servizzi laqas fuq il-prodott innifsu. Allura jien naf xi ħaġa jsew jew installazzjoni. Allura mhux il-prodott proprja ma' l-installazzjoni li wieħed ra li li beda jgur minna, allora daw ma kollu aspetti differenti li naħseb meta jkollok mekkanizmi bħal daw ħajajnu li jkollok rapport aktar harmonjus bej minn qed ibihom bej minn qed jixtieq. Jina nirringrazzjakom ħafna li kontu magħna għall-programm tal-lum miegħek, grazzi lill-mistiedna li kellna magħna fl-istudju kif ukoll dawk li tkellimna magħhom matul dan il-programm. Grazzi lilkom qed l-aspettaturi tagħna li segwejtu edizzjoni oħra tal-programm miegħek fejn illum tkellimna dwar l-ADR. Programm ieħor bħal dan ikun magħkom bħallum ġimgħa fl-istess jien sa dakinhar inselmulkom.